Issa uffiċjali l-elezzjoni ġenerali se tkun qed issir fis-26 ta' Marzu. Wara xhur ta' inċertezza u tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Prim Ministru, Roberta Bella ħabbar li se jkun qed ixxolji l-Parlament fost qalb ħafna jagħtu isteriżmu dawk preżenti għall-attività politika l ħadd filgħodu. Fil-ħin li ġej se nkun qed immur għand il-President tar-Repubblika u nagħtih parir biex ixxolji il-Parlament sabiex tinżamm elezzjoni ġenerali fis-26 ta' Marzu. F'dik illi ħafna sejħula bħala show of force lejn il-mexxej tal-Labor taħtinda fil-Furjana diskors kontinwu biex inessu l-moviment li ħoloq l-ex leader u ex Prim Ministru Joseph Muscat l-isem Roberta Bella kien stampat ma' kull rokna tal-fosos bil-weda ta' Malta ħjar immexxija mill-Gvern Laburista, l-istess gvern li daħħal il-pajjiż fil-grey list u sallum għadu ma spjegax lil poplu kif se joħorġu minna. L-istess gvern illi ma ħoloqx niċċa ġdida ekonomika waħda għajra l-beħ tal-passaporti. Il-ħadd Roberta Bella ammetta li l-fatt li ħadd ma kien jaf meta ġejja l-elezzjoni ġenerali ħolqot inċertezza kbira qalb il-poplu partikolarment fin-negozju fejn fil-waqt li minkejja li jum wara liħor kien jagħti x'jifhem li se jagħmel sal-aħħar tal-leġislatura anke minħabba pariri interni li natawlu. Issa għal xi raġuni u għażel li jaġġel il-proċess lejn kampanja elettorali. Ġurnalisti bdew jistaqsuni meta ġejja l-elezzjoni, mhux huma biss. 1000 mistoqsija kelli fuq di-domanda. U kulħadd jagħtik il-parir tiegħu min jikwotalek in-numri u min jgħidlek għandna gvern b'saħħtu u ejja nibqgħu sal-aħħar. U jien dejjem wiġibt bl-istess risposta. L-interess nazzjonali. Il-lider laburista li fl-aħħar ġimgħat spiċċa mifni bi kriżi interna wara l-oħra fosthom l-aħħar rivelazzjonijiet tal-medja indipendenti li taħt gvern laburista kien idawwar ma' 28,000 fix-xahar minn kuntratt wieħed u rabtiet ma' gruppi ta' kriminalità organizzata qabel saħaq illi dan il-gvern ironikament huwa l-forza tal-governanza tajba li taħtu kulħadd jieħu li ħaqqu. Dak tal-governanza xierqa biex ikollna pajjiż li huwa ġust u serju fejn kulħadd jieħu dak li ħaqqu, fejn ħadd ma jirrenja fuq ħadd ieħor. Aħna il-forza tal-governanza li saħħaħna d-demokrazija. Madankollu r-realtà hija ferm differenti minn hekk kif il-poplu għadu qed jistenna li l-inġustizzji li seħħu taħt mexxija tal-Labor jiġu indirizzati. Intant, il-kampanja elettorali tal-Labor tidher ċara bażi ta' xiex ser tkun kif qabela tul id-diskors tiegħu uża l-fatt tar-rilaxx tar-restrizzjonijiet mill-pandemija bħala karrotta għal voti. Fl-istess waqt il-poplu għadu qed jisma' l-wedi firħa tal-Partit tal-Labor wedi li nstemaw minn xara l-ieħor fejn fil-waqt li għadhom għaddejjin ħafna diskorsi frivoli tal-qalba għadhom qed igawdu mill-eluf fil-waqt li l-familji Maltin u Għawċin għadhom bil-175 għall-oli tal-ħajja. Għana dejjem tafu fejn qegħdin. Francesco Catania, Net News.